B'investiment ta' €2 miljun GST ftehim soċjali bejn il-YMCA u l-Ministeru għall-Politika Soċjali biex persuni bi sfidi soċjali jsibu stabilta f'ħajjithom b'dan huwa meqjus bħala l-ikbar pakkett finanzjarju fost il-ftehimiet kollha li saru. Dan il-ftehim se jassigura t-tmexxija tas-servizzi offruti minn 4 residenzi mmexxija mill-istess saqda filwaqt li se jwassal għal ftuħ tar-raba' residenza dar Simon Soler. B'hekk il-YMCA se jkollha sa massimu ta' 60 sodda kuljum għal persuni li spiċċaw bla saqaf fuq rashom għal żmien temporanju. Il-kap eżekuttiv tal-YMCA Anthony Camilleri enfasizza li dawn is-servizzi mhumiex biss shelter iżda servizzi li jagħtu appoġġ psikosoċjali fit-tul. Tajjeb ngħidu illi l-għana ħari huwa illi dawn in-nies jerġgħu lura fis-soċjetà b'mod indipendenti u b'mod attiv illi ma jerġgħux jiġu bżonn dan is-servizz. Infatti din is-sena sal-aħħar ta' Ġunju flimkien mal-Ministeru irnexxielna naqbdu 50 persuna mix-shelters tagħna u reġgħu lura fis-soċjetà. Il-Ministru Michael Falzon tkellem dwar kif dawn il-ftehimiet soċjali huma maħsuba biex jgħinu lil dawn il-persuni jsibu appoġġ, jieħdu deċiżjonijiet u eventwalment jerġgħu jgħixu b'mod indipendenti.